Hemm bżonn ta' investiment konkret fil-kura tas-saħħa mentali għaliex il-Gvern Laburista sena wara l-oħra qed ikompli abbanduna l-proġetti brabta ma' dan is-settur u jħalli l-wedid fuq l-ixkaffa. Dan kien il-messaġġ li twassal waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret l-erba' u li kienet indirizzata mix-Shadow Minister Sin Vassallo, Graziella Gallia u Albert Buttigieg fejn il-koll fakru kif matul l-aħħar snin il-kura tas-saħħa mentali komplit sejra lura bil-Gvern ta' Robert Abela mhux qed jirrikonoxxi dan. Matul id-diskors tiegħu Sin Vassallo qal li madwar 6 jew 7 persuni kuljum iffittxu l-għajnuna, numru li huwa inkwetanti ħafna u qal ukoll kif sħarriġ riċenti wera li preżentament madwar 25% tal-popolazzjoni tbati minn kundizzjoni brabta mas-saħħa mentali. Apparti minn hekk huwa semma wkoll in-numru ta' proġetti li tħallew fuq l-iċkaffa fosthom li kellhom bżonn jinbnew il-wards f'Mater Dei u U-turn wara l-oħra fuq l-isptar Monte Carmeli. Bil-Ministru tas-Saħħa saħansitra qal li l-pazjenti li ma jogħġobhomx dan l-isptar jistgħu jmorru d-dar x'in iridu. Kull darba li missejna mal-sistema tas-saħħa, il-Gvern jitħawat, il-Gvern jitfixkel, il-Gvern jarmi l-pjanijiet għax pjan ma jkollux. U nispiċċaw nofqu l-miljuni u inti li qed issegwina laqas biss tieħu farka ta' dawk il-miljuni mqarċentezmu f'servizzi. Sfortunatament fis-saħħa mentali l-istess ħaġa. Il-Gvern immexxi mill-Partit Nazzjonalista ħajkun differenti. Gvern mill-Partit Nazzjonalista huwa ppjanat kif ħammexxu s-settur tas-saħħa mentali. Min-naħa tagħha Shadow Minister Graziella Gallia sostniet li għandna nagħtu l-istess importanza kemm lis-saħħa fiżika kif ukoll dik mentali għaliex preżentament hemm ħafna stigma marbuta mas-saħħa mentali. Kien hawnhekk fejn propju semmiet l-importanza li jkun hawn aktar kampanji edukattivi bilan l-istigma tkun meluba. Apparti minn hekk hija semmiet numru ta' proposti tal-Partit Nazzjonalista brabta mas-saħħa mentali fil-konfront ta' persuni b'diżabilità fosthom li jingħataw is-sapport emozjonali. L-ewwel irdu naraw li s-servizzi ta' saħħa mentali ikunu tat-tip aċċessibbli u inklusivi rridu nħarsu li neħtiġijiet ta' kull persuna irrispettivament bid-diżabilità li hi jew hu jista' ikollha. Irridu naraw li l-professjonisti ikollhom taħriġ adekwat, taħriġ li jkun iffokat fuq ċertu kundizzjonijiet, fuq ċertu diżabilitajiet, ħalli jekk persuna b'diżabilità tfittex servizz tas-saħħa mentali, il-professjonist ikun imħarreġ għal dik il-persuna, għal dik il-kundizzjoni, għal dik id-diżabilità partikolari. Albert Buttigieg qal li sena wara l-oħra qed jiżdied in-numru ta' persuni li sfortunatament jagħmlu suwiċidju bil-maġġoranza tagħhom ikunu irġiel u qal li apparti dawn hemmijiet oħra li jagħmlu attentat ta' suwiċidju kif ukoll atti ta' self-harm. Buttigieg qal ukoll li l-Partit Nazzjonalista ilu snin jisħaq fuq l-importanza li dan is-settur jiġi indirizzat fejn saħansitra sena u nofsilu kienu għamlu talba lill kumitati permanenti tas-saħħa biex ikun hemm task force tindirizza każijiet ta' suwiċidju bilan li jilħolqu kampanji ta' prevenzjoni aktar effettivi. Xi tfisser task force? Tfisser li tiġbor in-nies kompetenti minn diversi areas, ġifieri bħal huma l-edukaturi, social workers, psikoloġi, psikjatri, l-avukati, il-pulizija, il-politiċi li flimkien kif qal anke wkoll il-kollega tiegħi qabli madwar mejda nkunu nistgħu naraw x'inhuma ir-raġunijiet li iwasslu propju għal dan rata ta' suwiċidju u x'inhuma l-interventi li nistgħu nagħmlu. Matul il-konferenza semmew numru ta' proposti oħra tal-Partit Nazzjonalista brabta ma' dan is-settur tant importanti fosthom investiment fi star ġdid u modern għas-saħħa mentali akuta, riżorsi umani speċjalizzati u taħriġ aġġornat kif ukoll servizzi aċċessibbli u inklusivi għal kulħadd.